Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talbtana, Ġesu twelet għalina rridu kun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dubitna, ħarisna minn nar tal-infern. U ġenna l-irweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Nitolbuk mulej Ġesu l-grazzja li aħna nagħmlu esperjenza tiegħek bħala Kristu rxoxt, bħala dak il huwa ħaj. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawit jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun tritint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talbtana Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dubitna, ħarisna minn nar tal-infern. U ġenna l-irweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Inti u tela s-sema mulej Ġesu, inti bat lill-apostli biex ixandru l-bxara tajba tal-imħabba tiegħek lill-ġnus kollha. Għatina grazzja mulej Ġesu li aħna nitħeġġu fil-ħajja tagħna bħala nsara sabiex inwasslu lilek ma' kull persuna li int tlaqqana magħha. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj.
Missirna li inti fis-smawit jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif issemmek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen.